Flok ta' Hibernians bin-numru 84 kien ippreżentat lit-tabib Censu Moran. Ovvjament dan mhux għax it-tabib se jingħaqad mat-tim ta' raħal ġdid, iżda bħala tifkira feluq sninu. Kien fiċ-ċentru Laburista ta' raħal ġdid l-erba' filgħaxija sar festin ċkejken iżda sinifikanti biex kun infakkar eluq snin it-tabib u politiku marbut ma' dan il-lokal. Bis-sens tumilta li ħaddan dejjem, it-tabib Moran esprima gratitudni lejn dawk li attendew. Jiena nieħu gost ħafna li nara ħafna nies għax ħafna minn dan nies nafhom personalment u l-iktar nafhom bħala tabib. U meta tkun taf pazjent bħala tabib, tafu b'ċerta mħabba għaliex il-pazjent tih ċerta mħabba. Jien dejjem inkun emozjonat meta nara daqshekk għaliex għax ngħid daw in-nies mhux li biss jħobbu lill-partit. Moran saħaq li jrid jibqa' jikkontribwixxi lejn iċ-ċittadin u żied li jħoss li qatt ma jista' jħallas lura r-rispett li jurew miegħu b'mod partikolari n-nies tad-distrett. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela iddiskriva lit-tabib bħala wieħed mill-ġganti tal-istorja tal-politika Maltija. Enfasizza wkoll l-importanza li jinżamm il-kuntatt man-nies bħalu biex kulħadd jara fl-istorja tal-Partit Laburista. Fuq kollox lan tat-tabib Moran dejjem kien li jagħmel il-ġid u allura kellu din tweġiba xjati meta staqsejnieh x'jażel bejn il-mediċina u l-politika. Għaliex bit-tnejn tista' tagħmel il-ġid u bid-dej tista' turi lill-individwu tifhem illi inti qed tistmaħ u tixtieq illi tagħti xi ħaġa iktar milli qed tagħti ta' dak li kien qiegħed ikun.